Leħen il-Malti kienet ħolma tal-awturu lingwisti tal-Malti, Rużar Briffa u Giuseppe Bonici, li kienu strumentali biex l-ilsim Malti beda jikseb ir-rispett fl-ewwel terz tas-seklu 20, meta f'Malta kien hawn il-kontroversja tal-lingwa bejn it-Taljan u l-Ingliż. Iż-żewġ fundaturi tal-Għaqda tal-Malti bdew ir-rivista li offrit spazju lill-awturi lingwisti u riċerkaturi biex dawn jippubblikaw ix-xogħlijiet tagħhom. Sefora Francalanza li hija l-editur tas-37 edizzjoni tal-Leħen il-Malti qalet li l-pubblikazzjoni tirrifletti l-evoluzzjoni tal-lingwa Maltija. Mis-snin 20 u 30 li fihom il-Malti kien ikkunsidrat bħala lingwa tal-kċina, għal progress biex il-Malti sar lingwa ħajja u dinamika. Spjegat li r-rivista da toffri spazju anki lill-awturi ġodda. Leħen il-Malti huwa rivista li jiġbor fih letteratura u anke lingwistika. Ikun fih poeżiji, proża, anke kitbiet akademiċi, traduzzjonijiet u mbagħad it-taqsima speċjali li dik jeżilha l-bord editorjali. L-editur qalet li r-rivista titratta sfidi ta' bħalissa l-lingwa u għalhekk tappella anke għal ġenerazzjonijiet iżgħar fl-età. Waqt it-tnedija ta' edizzjoni oħra ta' rivista fil-Festival Nazzjonali tal-Ktieb, l-editur kienet tal-fema li tul il-festival innotat entużjażmu għal-lingwa Maltija. Diversi attivitajiet li nies jiġu jiltaqgħu mal-kittieba, jiffirmawhom il-kotba tagħhom ikellmuhom. Il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb intemm diversi attivitajiet li inkludew sessjonijiet ta' qarja tfal u tnedija ta' pubblikazzjonijiet u kotba, flimkien ma' tagħtidiet ma' awturi Maltin u barranin.